Il-Prim Ministru Robert Abela qal li hemm bżonn ta' numru ta' riformi biex tkun indirizzata l-isfida tal-immigrazzjoni. Dr. Abela qal dan f'kummenti ma' TVM News ftit qabel daħal għas-Summit tal-Mexxejja Ewropej fi Brussell li tratta diversi temi fosthom id-difiża u l-kompetittività. Qabel biss iltaqgħu il-mexxejja kollha tal-Unjoni Ewropea grupp ta' pajjiżi 12 b'kollox fosthom Malta u allura fosthom il-Prim Ministru Robert Abela kellhom laqgħa meqjusa importanti li matula ġiet trattata il-migrazzjoni. Biex inkunu nistgħu bħala mexxejja diversi nittrattaw verament din ir-realtà li għandna qudiemna, partikolarment fejn tidħol persuni li mhumiex meritevoli tal-ażil jew persuni li wettqu reati kriminali ġewwa pajjiż imma ma tkunx tista' tneħħihom, hija definittivament meħtieġa riforma fil-Konvenzjoni Ewropea u l-proposta li ressaq dalgħodu quddiem l-bqija tal-mexxejja tal-Unjoni Ewropea kienet illi nutilizzaw il-platform li se jkollha Malta minn Mejju il-qudiem għas 6 xhur il-qudiem fih dan il-Presidenza tal-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa. Dr. Abela qal li l-idea ta' Malta ntlaqet b'interessu li għalhekk il-Gvern se jimbotta din ir-riforma bħala waħda mill-prijoritajiet tal-Presidenza Maltija tal-Kunsill Ewropew. Qal li għax naqsu l-waslit tal-immigranti f'Malta ma jfissirx li ma hemm pressjoni. Il-ġurnata tal-Prim Ministru Robert Abela bdiet propju b'telefonata mal-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa. F'din it-telefonata Dr. Abela qal illi s-suq waħdini mhux qed jaħdem b'mod ugwali bejn l-istati membri kollha, huwa għamel aċċenn partikolari f'dak li għandu x'jaqsam il-mediċini. Qed niġu rinfaċċati b'realtà li kważi qatt titwemmen, jiġifieri fejn l-aċċess ta' mediċini għal pajjiżna huwa perikolat kieku mhux għal ħidma kbira li nagħmlu fosthom billi nnegozjajna deroga wara l-Brexit. Imma li qed inresqu l-qudiem huwa il-fatt li fl-emenda tal-Pharmaceutical Regulations li tinsab għaddejja bħalissa irridu naħsbu għar-realtà li ma jistix ikollok sitwazzjoni li produtturi tal-mediċina jiddeċiedu illi lejn iżgħar stat membru ma jibgħatux ċerta mediċini jew li l-prezz li bihom iċ-ċittadin ta' pajjiżna jaċċessa dak il-mediċini jkun id-doppju. Dr. Abela faħħar il-Kummissjoni Ewropea li qal li femet u qed taħdem biex tinstab soluzzjoni għal din l-isfida u jgħid li l-Gvern se jibqa' jaħdem għal aċċess għall mediċini kollha bi prezz xieraq għal Maltin u l-Awċin.